ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Awwissu li għadda waslu fil-Gżejjer Maltin aktar minn 288,000 turist, meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena l-oħra pajjiżna rreġistra żieda ta' 12.2%. Iż-żieda fin-nefqa tat-turisti wkoll żdiedet u telet għal kważi 300 miljun euro. Meta mqabbla ma' Awwissu tas-sena l-oħra, l-istatistika wriet ukoll li n-nefqa żdiedet b'aktar minn 10%. Anki l-iljieli li qattaw it-turisti żdiedu. Meta nħarsu lejn Awwissu 2016, Awwissu li għadda ra żieda ta' 8.5 fl-iljieli li qattaw it-turisti. Il-maġġoranza tat-turisti għadu f'lukandi u kienu ġejjin minn stati membri tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, aktar minn 81% tas-suq turistiku ġie mill-Unjoni Ewropea. F'dan il-kuntest l-ammont ta' turisti ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea żdied bi 11.5%. Il-biċċa l-kbira tat-turisti kellhom l-età tvarja bejn il-25 u l-40 sena, bit-tieni l-akbar ammont għandu 24 sena jew anqas. Fl-ewwel 8 xhur tas-sena ġew Malta aktar minn 1,500,000 turist. Mill-istimi miġbura mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dawn nefqu f'Malta 1,300 miljun euro, 13% aktar mill-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Ras għal ras nefqu f'Malta 857 euro.